Ġejna nżuru l-komunità ta' San Blas immexxija minn Caritas Malta, komunità li fiħdana tilqa' numru ta' persuni li għaddejjin mill-vizzju ta' droga u li jiġu hawnhekk għal programm ta' riabilitazzjoni. Hawnhekk iltqajna ma' wieħed mir-residenti kif ukoll ma' Anthony Gatt, psikologu u konsulent tal-programm residenzjali. Ir-resident li ltqajna miegħu għandu 26 sena u se jagħlaq 7 xhur fil-programm ta' riabilitazzjoni. Huwa fissrilna l-aktar mument ta' kalvarju li għadda minnu fl-aħħar xhur. Niftakar xarej wara li bdejt il-programm kelli tifla u kelli mmur narati twilet l-isptar u lura l-awwet, ġifieri dik kienet esperjenza kera li jiena ma nistax nerġa' mmur lura fejn it-tifla rrid issa nerġa' niġi lura l-programm fimt u lilhom ħallejthom minn barra u jiena qiegħed hawn ġew ma nistax nagħti l-għajnuna tiegħi. Iż-żagħżugħ fissrilna kif kien jgħix bil-vizzju ta' droga, iddeskriva l-iskumdità bħala tbatija tiegħu hemm barra. Waħda mill-tbatijiet kbar li kelli jien hija l-iskumdità li fuq barra jekk ma nużax l-ammur kieċ, l-ammur ikla, jien nilgħab il-futbol la nidħol ġodin ġdid. Emozzjonat għalilna li kull ġurnata kienet ta' sfida għalih. L-akbar sfida hemm barra li trid tiġġieled mal-addiction kuljum. Li trid il-flus filgħodu kif tqum, għandek xi ħaġa li kollu fuq xi taħseb u qom filgħodu m'għandek flus, tarum fejn ħaġġib il-flus. Stqar li kien hemm żmien fejn saħansitra ħada kontralla iżda llum ara fl-iżbalja u Alla ma telqux. Għamilt żmien twil nipprova nieqaf u qatt ma stajt. Isni dak iż-żminijiet kont ngħid għaliex isu Alla tefa' dal-piż fuqi. U naħseb kont ħattan daqsxejn. Kont ma rridx naf xejn, rab kien jikseb xejn. Imma naħseb illum il-ġurnata isni erġa' jsibtu tax mill-esperjenzi li kelli hawnhekk li għadni kif semmejtlek tat-tifla. Naħseb kieku ma kienx bl-għajnuna tiegħu ukoll ma wasalx fejn wasalt illum il-ġurnata. Saħaq li l-esperjenza li qed jgħix f'San Blas fiha ħafna pożittiv u kellimna dwar l-esperjenza sabiħa li jħossu qed jgħix. Esperjenza sabiħa li jiena qed ngħix il-ħajja il-veru tiegħi mingħajr drogi u għal quddiem nipprova nibqa' f'dil ħajja u dik jiena nqisha bħala esperjenza li l-programm jagħtihni ħafna fiha. Iltqajna wkoll mal-psikologu Anthony Gatt li fissrilna li mhux faċli biex wieħed jagħmel il-pass sabiex ifittex l-għajnuna. Però l-bniedem irid tkun ukoll lest biex jitlaq warajh is-sustanza. Ġeneralment dik hija tkun ftit itqal. Hemm ħafna nies li jkunu jridu jixtiequ imma jkunu għadhom mhux lesti iħalluha warajhom. Fuq kollox il-persuni vvizzjati jippruvaw jemmnu li huma kapaċi jelbu t-tentazzjoni u b'motivazzjoni jidħlu għall-programm biex jieħdu ħajjithom lura. Aħna ma nqisux biss is-suċċess kemm il-persuna waqfet mid-droga imma wkoll kemm ħadet ħajjitha lura fiżikament, emozjonalment, psikoloġikament ir-relazzjonijiet tagħha u naħseb hemmhekk dejjem naraw xi forma ta' riżultat jew ieħor. Il-vittma ta' droga xtaq jgħaddi dan l-appell lil daw kollha li għaddejjin mill-istess vizzju. Wara l-għajnuna kollox l-ikbar punt li għaw ġew hija l-imħabba. U dik li lna r-residenti ta' ġew tgħinna ħafna. U appell ieħor li jieħdu d-deċiżjoni li trid tagħmel xi ħaġa x'jekk ma tieħux id-deċiżjoni li inti ma tridx tagħmel xi ħaġa għal xejn, ġifieri li tieħu d-deċiżjoni.